Miex iġmilu x-xogħol biex tiġi riġenerata żona tar-Lapsi fis-Siġġiewi wara l-ħsarat kbar li saru kawża tal-maltempata ħeri. Il-ħidma mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi bdiet wara li ntemmet konsultazzjoni pubblika li fiha nħass sentiment komuni li n-nies iridu Lapsi sempliċi u li kemm jista' jkun jibqa' kif kien. L-ewwel xogħlijiet li bdejna bil-ħaddiema tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi huwa li nimlew ir-rampa li tagħtik għall-Lapsi biex inkunu nistgħu nkoll naċċessaw il-parti tax-xatt ħalli nkunu nistgħu nagħmlu xogħlijiet ukoll ta' tiswija hemmhekk kemm fuq il-blatt li waqa' kif ukoll fuq il-passaġġi li kien hemm madwar il-bajja li kienu tal-konkos u dawn tkissru bil-maltemp. Ma dan qegħdin isiru xogħlijiet ta' trinek u tindif tal-materjal wara l-maltempata. Qed jitqiegħed ukoll kejbel ħalli titranġa u titjieb is-sistema tal-elettriku, kif ukoll studji dettaljati tal-blatt taż-żona li jaslu sa fond ta' 18 metru. Fl-istess ħin għaddej xogħol biex tinbera mill-ġdid l-iskan li tagħti għall-bajja l-oħra, magħrufa bħala Ereq Miżun. L-investiment jammonta għal 2 miljun euro. Tpoġġew ukoll qarbli ta' dawn li jaħdmu b'enerġija solari bħala parti mill-ftehim li kien sar ma' 20 kunsill lokali biex jitwaħħlu 400 qarblu ta' dawl li jaħdmu b'enerġija solari. Żeru x-xogħlijiet is-Sindku ta' Siġġiewi Ġulien Borġ u Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia. Intant kif titlesta r-rampa l-proċess li jkun imiss huwa li l-ħaddiema jinżlu bl-inġenji żgħar fil-bajja tar-Lapsi ħalli jkomplu jinbnew mill-ġdid il-passaġġi li tkissru filwaqt jitneħħa l-konkos u l-parti tal-irdum li ċeda.